L-Aġenda Ewropea dwar il-migrazzjoni hija eżami konkret tal-Unjoni Ewropea għax jekk din ma tirriżultax f'soluzzjoni effiċjenti għal problema tal-immigrazzjoni, il-Komunità Ewropea se tkompli titlef il-fiduċja fl-istituzzjonijiet Ewropej. Dan saħħu l-Ministru għall-Internu s-Sigurtà Nazzjonali Carmelo Abela waqt laqa mad-delegazzjoni tal-Grupp Parlamentari Ewropew ALDE. Il-Ministru Abela saħaq li mhijiex biss il-Komunità Ewropea li qed tistenna riżultati konkreti minn din l-aġenda, iżda wkoll il-komunità internazzjonali, b'mod speċjali l-pajjiżi terzi li minnhom qed jitilqu dawn l-immigranti. Abela sostna li s-solidarjetà u rrida politika li wrew il-pajjiżi Ewropej b'reazzjoni għall-eluf tinwiet fil-Baħar Mediterran ftit tal-ġimgħat ilu hija biss l-ewwel pass. Permezz tal-Aġenda Ewropea l-pajjiżi Ewropej jistgħu jagħtu sehem konkret fil-problema tal-immigrazzjoni illegali li affaċċjaw pajjiżi bħal Malta, għaliex l-immigrazzjoni m'għandix tkompli titqies bħala problema li jerfa' l-ewwel pajjiż li jidħlu fih l-immigranti. Ma dan qablet l-Europarlamentari Żvediża Cecilia Wikström f'isem l-4 Europarlamentari l-oħra li żaru pajjiżna għal laqgħat ma' esperti tal-ażilju u l-immigrazzjoni. Wikström irrikonoxxiet il-kompassjoni li joffri pajjiżna lejn dawn l-immigranti u saħqet li din għandha tkun l-attitudni tal-Ewropa kollha.